Raġel ta' 42 sena mill-Gargur safa vittma ta' bomba li twaħlet mal-bib tar-razzett tiegħu. Il-każ seħħ nhar l-erba' għal ħabta ta' 3 u 10 ta' wara nofsinhar f'razzett fit-triq l-Isqof Gargallo fil-Gargur. Il-vittma Kevin Ellul magħruf bħala Double Zero huwa magħruf mal-pulizija. Fuq il-post kien hemm persuna oħra li ma ġarbet l-ebda ġrieħi. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu ma' One News li l-isplużjoni seħħet kawża ta' bomba li kienet intenzjonata għal vittma. Bomba li ġiet attivata permezz ta' tamir elettroniku u l-isplodiet mal l-vittma fetaħ il-bib tar-razzett biex jidħol ġewwa. L-isplużjoni tant kienet qawwija li kawża tagħha ġarra fis-saqaf u tqaċċat il-bib tar-razzett. Fil-fatt mal-impatt Ellul spiċċa maqbud taħt it-tifrik. Ġirien tal-vittma qalu ma' One News li l-isplużjoni nstemet qisha murtal qawwi. Qalu li mal-isplużjoni semgħu persuna tajjat u tokroblu ġieħ. Żidu jgħidu li l-isplużjoni saħansitra nstemet minn bosta nħawi, speċjalment minn Naxxar u minn San Ġwan. Kawża tal-isplużjoni żewġ karozzi li kienu pparkjati fil-qrib tar-razzett ġarbu ħsarat kbar. L-ewwel li assistew lill-vittma u li ħarġuh minn taħt it-tifrik kienu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Minn hawn Dlonk iddaħħal f'ambulanza fejn ittieħed immedjatament l-isptar Mater Dei għall-kura u mal-wasla tiegħu beda jiġi operat. Il-kap tal-istazzjon tal-Protezzjoni Ċivili ta' Kordin, Xavier Vella, qal ma' One News li malli ħarġet is-sejħa fuq ir-radju minkejja li l-eqreb stazzjon huwa dak tax-Xemxija huwa ta' istruzzjonijiet lin-nies tiegħu biex jitilqu kollox u jmorru fuq il-post. Dan għax fi kliemu f'inċident bħal dan ikun hemm bżonn ir-riżorsi umani kollha possibbli. Kien hemm xi persuna ġewwa u żomma viġnija. Issa nistennew l-investigazzjoni biex naraw x'kien ir-riżultat tal-esplużjoni. Għandi li mhux perjek li għan-nies li jqogħdu hawn, residenzi, u sa nistennew l-eżitu tal-investigazzjoni. Intant barra fit-triq is-sitwazzjoni kienet waħda pjuttost kajotika. Bexieren ta' persuni u għad kbir ta' tfal bl-uniformijiet li kienu għadhom kemm waslu mill-iskola ħarġu biex jaraw x'ġara. F'mument partikolari, raġel li possibilment huwa ħabib jew qarib tal-vittma der f'paniku kbir jistaqsi għal Ellul. U ġie kkalmat mill-pulizija li daru miegħu u ġie infurmat li l-vittma kien diġà fit-triq għall-isptar Mater Dei. Il-forzi tal-ordni fuq il-post ma damux biex kontrollaw is-sitwazzjoni biex mal-wasla tagħhom il-membri tat-taqsima tal-isplussivi tal-forzi armati setgħu jaħdmu mingħajr xkiel. Fil-fatt, dawn deru deħlin fir-razzett libsin il-biss protettiv biex jassiguraw li ma kien hemm ebda splussiv ieħor fir-residenza. Fuq il-post issejħu wkoll bosta membri tal-forensika li bdew bl-investigazzjonijiet tagħhom li deru jiġbru kull xorta ta' evidenza minn fuq il-post. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Odri Demikoli li ħatret bosta esperti biex jassistuha fl-inkjesta.